X'ħin jasal il-miliet il-ħeġġa tax-xita tkun diġà ħdiet. Hekk ġara fl-aħħar jiem hekk kif bosta rħowla lejn il-belt li tinsab imżejna u mixawla għall-okkażjoni. Fil-fatt din is-sena l-kapitali tingħata iżjed ħajja b'dawl mill-isbaħ li jixraq għal dawn iż-żminijiet ta' festi. Kif stqar il-President tal-Komunità Kummerċjali ta' Triq ir-Repubblika sar xogħol bi ħsieb biex ġiet disinjati d-dawl fit-toroq ewlenin tal-belt. Konna strumentali ħafna wkoll fl-għażla tad-disin, ġifieri ħdimna tajjeb flimkien u meta ltqajna mal-kuntrattur dejjem speċi sibna mezz kif nieħdu l-aħjar li nistgħu minn dak li konna ħanamlu. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 saħaq fuq il-kooperazzjoni għal sena oħra saret ma' kumpanija Maltija dwar it-tiżjin tas-siġra tal-miliet. Dan it-tiżjin kollu jikkumplementa mal-jiem speċjali qed tgħaddi minnhom il-kapitali qabel tieħu t-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura. Willum kien missa l-siġra tal-miliet li jiena buri ħafna b'dil kollaborazzjoni għaliex hija xogħol ta' manifattura Maltija. Din hija xogħol ta' arti kbira, arti metikoluża ħafna, illi titlaq naturalment mingħand l-imdina Glass u allura kollaborazzjoni ta' dil kwalità, opportunitajiet ta' dil kwalità u naturalment fil-Belt Valletta huma kruċjali ħafna l-fondazzjoni u llum kien imissa għal dana l-mixela tas-siġra tal-miliet. Il-ġranet li ġejjin se jarawna nippreżentaw attivitajiet oħrajn li bil-mod il-mod iwassluna biex naturalment nagħtu bidu għas-sena fejn il-Belt Valletta tkun il-Kapitali Ewropea tal-Kultura. Sa dan it-tant fost l-atmosfera festiva li bdiet tirranka fil-belt staqsejna xi nies dwar x'jaħsbu fuq it-tiżjin u dwar ġodda li bdew jixegħlu fil-belt ta' pajjiż li skont l-Aġenzija tal-Aħbarijiet Amerikana CNN hija l-post ideali biex tqatta miliet festiv. L-ewwel ħaġa ġejna biex naraw il-dwal għax verament xogħol sabiħ u proset il kulħadd. Kull inti użajt il-kelma impressjoni u jiena se ngħidlek impressjonanti. Għax li tidħol minn hemmhekk tara dal-kuluri hija diġà atmosfera sabiħa.